Ir-rapport tal-organizzazzjoni Climate Action Network iċanfar lill-Gvern Malti dwar l-impenn jew in-nuqqas tiegħu biex jiġġieled il-bidla fil-klima. Ir-rapport jeżamina li ma huma dawk il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea l-aktar li għandhom ħeġġa jżidu l-impenn tagħhom fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. F'tabella li turi f'liema pożizzjoni jinsab kull pajjiż fl-impenn tiegħu għal ġlieda kontra t-tibdil fil-klima, Malta tikklassifika l-5 post mill-aħħar flimkien ma' 5 pajjiżi oħra biss hija klassifikata fil-kategoriji ta' pajjiżi fqar ħafna minn dan l-aspett. Meta fl-2015 ġie ffirmat dak li hu magħruf bħala l-ftehim ta' Pariġi dwar il-bidla fil-klima u li tiegħu l-Unjoni Ewropea hija firmatarju, ġew stabbiliti miri ċari dwar kemm il-pjaneta għandha bżonn tbaxxi l-emissjonijiet. Imma jidher li l-miri għadhom lura ħafna fosthom minħabba nuqqas ta' azzjoni minn xi pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, fosthom Malta. Fil-fatt, ir-rapport jismu off target. Ir-rapport jgħid li hemm pajjiżi li mhumiex ambizzjużi fl-impenn tagħhom dwar il-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima u f'din il-kategorija apparti Malta hemm il-Polonja, l-Estonja, l-Irlanda, Ċipru u l-Bulgarija. Il-Polonja, l-aktar pajjiż fqir f'dan l-aspett, ġab 16% tal-marki, fil-waqt li Malta ġabet 30%. B'kollox, hemm 23 pajjiż li qed jaqbżu lil Malta, fosthom il-Greċja, ir-Rumanija u l-Ungerija. Ir-rapport tal-Climate Action Network jagħti daqqa ta' ħarta lill-Gvern ta' Joseph Muscat li fl-aħħar snin ftaħar li qed jagħti importanza lis-suġġett tat-tibdil fil-klima u l-iżvilupp sostenibbli, tant li anke ħoloq dekasteru ministerjali għal dan il-qasam. Madankollu, ir-rapport jikkonferma bl-aktar mod ċar il-falliment tal-Gvern anke f'dan il-qasam.